It-tema magħżula mill-Partit Nazzjonalista għad-dibattitu kienet qabża oħra ta' kwalità. Il-kellim Laburista Gavin Goliat tkellem dwar kif il-Partit Nazzjonalista ilu jwiegħed qabża fil-kwalità qabel kull elezzjoni ġenerali bħal fuq proġetti speċifiċi bħal tal-White Rocks, illi iżda jibqgħu biss fuq il-karta. Din tal-qabża fil-kwalità mhijiex xi ħaġa ġdida, hija xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista dejjem ipproponija qabel kull elezzjoni. Però inżlu la semmejt il-proġett tal-White Rocks. Inżlu llum f'Baħar iċ-Ċaq u minflok proġett konkret għandna proġett fantasma. L-istess baħ bħal fil-wedi tal-villaġġ tal-Karnival, il-Wind Farms, l-Sports Complex tal-Marsa u l-eluf ta' impjiegi mweda fi Smart City. Gavin Goliat saqsa wkoll fejn hija l-qabża ta' kwalità fil-qasam tal-kontabilità politika, fakkar kif fil-każ tal-fondi tal-Unjoni Ewropea il-Ministru Dolores Cristina ma ġarret l-ebda responsabilità. Dana qal huwa stess hawnhekk fil-ġurnal The Times irrappurtat f'Marzu tal-2011 I was a scapegoat in EU funds saga. Dak li tieħu minant gvern nazzjonalista f'dak li għandu x'jaqsam mal-kontabilità, il-Ministru huwa qatt kontabli matul il-perjodu li jkun Ministru, però ta' taħtu ma kontabli immedjatament. Min-naħa tiegħu il-kandidat Laburista l-ispiżjar Adrian Meli sostna li bil-weda ġdida tal-Partit Nazzjonalista dwar il-mediċini out of stock, il-pazjenti ser jispiċċaw iħallsu għall-mediċini li huma intitolati għalihom b'xejn. Quddiem id-dikjerazzjoni Simon Busuttil ammetta li huwa minnu li l-pazjenti mhux ser jieħdu l-kumpens sieħ filwaqt li tax jifhem li jekk in-nies ma jogħġobhomx dal-arranġament ikollhom jistennew. Jekk inti tmur u mediċina tkun out of stock, il-gvern iħallsek daqs kemm tiswih. Jekk m'għandekx urġenza tagħha, tista' naturalment tistenna. Il-Ministru Tonio Fenech ipprova jirredikola l-proposta tal-Partit Laburista li ser jagħti iktar għodda lill-għalliema biex jindirizzaw il-problemi ta' il-litterizmu. Jagħti iktar poter lill-għalliema, ma nifhimix sajtihom riga. Spikat id-dikjerazzjoni tal-kandidat Laburista l-ispiżjar Adrian Meli li fil-preżenza ta' Tonio Fenech u Simon Busuttil qal li sa 5 snin ilu huwa wkoll kellu fiduċja fil-Partit Nazzjonalista iżda l-arroganza u l-insensittività li wara l-gvern fl-aħħar snin ġelu jagħmel il-pass li jingħaqad ma' moviment li jrid bidla fid-direzzjoni. Mill-ewwel pass li ħadd lejn dan il-moviment fih dan il-Partit Laburista sibt il-bibien miftuħin. Għaliex kulħadd għandu l-istess għan, dak li jara lil pajjiżna miexi l-qoddim. Dan huwa moviment li jemmen li meta ninaqdu l-koll inkunu fl-aqwa tagħna. Dan huwa moviment li jemmen fi stil ġdid ta' politika li lin mill-partiti politiċi. Nemmen li l-isbaħ żmien għal pajjiżna għadu ġej. Jien nemmen li nista' nagħmel differenza. Jien nemmen li intu koll tista' tagħmel differenza għal pajjiżek.